Inselmilkom u nistedinkom għal 125 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. It-tieni ħadd tal-għid, il-biża' jinbidel ferħ kbir għax l-apostli quddiem id-dehra ta' Kristu l-Xoxt jimtlew bl-Ispirtu Santu u jinħasslu bil-qawwa biex ixerdu ma' kullimkien il-ħnina divina tiegħu. Kemm hi sabiħa ix-xena, anzi iż-żewġ xeni li jagħtina San Ġwan nhar l-ewwel ħadd-tliet fil-għaxija u 8 ijiem wara. L-apostli imbeżżejn, imsakrin, jifirħu bil-preżenza ta' Kristu l-Xoxt li jurihom idejh u ġenbu. Fil-verità, Kristu li jgħaddi mill-bibien magħluqa għal darba darbtejn jgħidilna San Ġwan jimla bil-ferħ il-qalb tad-dixxipli u jkisser ix-xkiel tqil tal-biża' u tal-għeluq tagħhom. Urihom idejh u ġenbu s-sinjali eterni tal-passjoni tiegħu, anzi is-sinjali eterni tal-imħabba tiegħu għall-bnedmin. U nistgħu nżidu mingħajr ma niżbaljaw dawk il-pjagi, sinjali eterni tal-ħnina infinita u divina tiegħu lejna l-bnedmin. Ġesu jonfoħ fuqhom il-qawwa tremenda tal-Ispirtu Santu. Jimlihom bil-ferħ, bil-qawwa, bil-kuraġġ, bl-erf, bl-imħabba li jagħti l-Ispirtu Santu, l-ewwel u l-aqwa don ta' Kristu il-Xoxt. Jimlihom bil-qawwa tal-Ispirtu biex huma wkoll mhux biss ixandru il-Vanġelu tal-ħnina tiegħu, imma f'ismu jkollhom is-seta tal-maħfra tad-dnubiet, is-seta li jferrew il-ħnina infinita tiegħu fil-qlub tal-bnedmin. 8 ijiem wara jsaħħaħ il-fidi ta' Tumas, nawwel sebek l-hawn, daħħal idek fil-pjagi, kemm hi sabiħa lajta ta' fidi ta' dan l-apostlu li nagħmluha tagħna illum mulej tiegħi u Alla tiegħi. L-Xoxt jimlina kuljum bl-Ispirtu Qaddis tiegħu. Ifawwar f'qalbna il-ħnina divina tiegħu permezz tal-Ministeru tal-Maħfra tal-Knisja. Ejjew nilqgħu dan il-ferħ tal-għid, il-ferħ veru li jkisser kull biża' u kull xkiel tagħna. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.